Merħba, l-għodwa tajba. Nilqawkom magħna għal din ix-xandira diretta illum il-ħamis 21 ta' Marzu tal-2024 għal din il-polza għadħul fi-skola tal-Knisja Sacred Heart Minor Seminary Sekondarja Subien ġewwa Għawdex. Jiena jiem Mifsud, Direttur Ġenerali fis-Segretarjat Edukazzjoni Nisranija li nikkoordinaw is-settur tal-iskejjel tal-Knisja qiegħed magħkom illum minflok is-soltu jkun hawn Fader Charles Mallija illi ftit tal-ġimgħat ilu ġie maħtur bħala provinċjal tal-Kongregazzjoni Karmelitana lokalment f'Malta, nawgurawlu minn ġdid il-Fader Charles għal ħidma ġdida illi għandu. Ħajkun qed ikun magħna kultant żmien iżda ħafna drabi ser inkun jiena li qed immexxi dawn il-poros matul din is-sena. Qabel nibdew nixtieq nibda b'talba f'isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Illum dejna r-rebbija. Ir-rebbija sinjal ta' tiġdid bħalma hu dejjem tfakkira illi għandna fil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu ħanku qegħdin niċċelebraw dal-waqt. Tiġdid illi għandu jkun kuljum f'ħajjitna, għandna nqawwu qalbna. Imma nifhem li din it-tama kultant mhux dejjem jirnexxielna nsibuha speċjalment meta nkunu għaddejjin f'mumenti diffiċli f'ħajjitna għal diversi raġunijiet għalhekk nixtieq illi fit-talb tagħna naħsbu f'dawk kollha li għaddejjin minn mument diffiċli jista' jkun hawn minn fostna bħalissa wkoll miġbura u nibqgħu nagħmlu kuraġġ li dan it-tiġdid jibqa' għaddej tul ħajjitna kollha, anke fl-iktar mumenti imtaqlin. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Għatina llum għafrina dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħannix fit-tiġrib biżaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mela, qabel nibdew nagħtu bidu għal din il-polza, infakkar li dan il-proċess kollu jkun qed isir taħt l-iskrutinju tan-notar, Dr. Robert Aquilina, nirringrazzjah li għal darba oħra qiegħed magħna. U ħanku qed ngħaddi l-kelma lil Cynthia, iktar tard anke nirringrazzja u introduċi l-kollegi kollha għandna magħna li ħad tkun qed tagħtina spjega għal din il-polza ħanaddu minnha bħalissa. Cynthia, fidejk. Grazzi. Mela, f'Jannar ħriġna ċ-ċirkulari fejn fiha ddikjarajna l-applikazzjonijiet li rċivejna minn tal-ewwel kriterju. Hawnhekk ħanerġantikom breakdown tagħha. Mela kellna 51 applikazzjoni ta' studenti li diġà qegħdin fil-primarja tal-iskejjel tal-Knisja f'Għawdex. 3 applikazzjonijiet ta' impjegati ġewwa s-seminarju, 3 applikazzjonijiet oħra ta' aħwa li ħuthom qegħdin is-seminarju. Kellna 5 applikazzjonijiet ta' tfal li għandhom is-support tal-LSC. B'hekk kollox diġà daħlu fis-seminarju 62 applikant. Skont ir-regolamenti konna ħabbarna li għandna 72 post, allura tnaqqas dawn 62 li diġà ħadu posthom ifisser li fadal 10 postijiet. Illum fil-polza tal-lum ħajjieħdu sem 24 applikant, għalhekk ifisser illi l-ewwel 10 ħajjieħdu posthom fis-seminarju ta' Għawdex. Sfortunatament m'għandniex post għal 14 il-applikant. Daw l-ewwel 10 li jitilgħu illum fil-polza ħajirċievu email minn għandna fil-ġranet li ġejjin fejn hemmhekk ikollhom ir-reġistrazzjoni għas-seminarju. Nitolbukom li jekk tbiddlu l-ħsieb u ma tixtiequx li żommu il-post ġewwa is-seminarju f'Għawdex tinfurmawna b'email mill-aktar fis possibbli biex aħna hekk immorru għand min imissu fil-rankings kont li ħatitla l-polza illum. Issa ħanaddu biex nibdew l-urna u hemmhekk nibdew intellaw il-polza. Dr. Mifsud? Grazzi Cynthia, għalhekk bħalissa qegħdin taraw il-kollega Gejtu jiftaħ il-kontenitur li fih għandna l-ismijiet diġà nxteħtu biex imbagħad jitpoġġew ġewwa l-urna. Nirringrazzja lil kulħadd il dawk kollha illi qasdu li japplikaw, nifhem illi ħajkun hawn min ħajkun kuntent illum, nifhem li ħajkun hawn min ħajkollu diżappunt. Jiena fi 30 sena li għandi esperjenza fil-qasam edukattiv
Nixtieq nassikurakom nsarħilkom raskom li l-iskejjel kollha f'Malta qed jagħmlu l-almu tagħhom skejjel tal-Istat, skejjel tal-Knisja, skejjel indipendenti biex jagħtu l-aqwa servizz possibbli lill-uliedna. Nieħu pjaċir ovvjament għal dawk illi ħaj jidħlu fl-iskejjel tal-Knisja, imma nixtieq minn issa stess nibda nqawwi qalb dawk kollha li mhux ħajkunu qegħdin jidħlu u jibqgħu b'xi ftit diżappunt. Bekk bdejna u ħanaddu għal qari tal-ewwel isem. Grazzi. G0689 Luke Aquilina. G0689 Luke Aquilina. G0739 Luke Camilleri. G0739 Luke Camilleri. G0735 Paul Borg Xikluna. G0735 Paul Borg Xikluna. G0713 Juan Grima. G0713 Juan Grima. G0674 Jaden Kassar. G0674 Jaden Kassar. G0749 Caden Merċiqa. G0749 Caden Merċiqa. G0657 Jake Mario Spiteri. G0657 Jake Mario Spiteri. G0744 Diego Camilleri Xwireb. G0744 Diego Camilleri Xwireb. G0663 Ben Sultana. G0663 Ben Sultana. G0602 George Merċiqa. G0602 George Merċiqa. G0673 Francesco Sacco. G0673 Francesco Sacco. G0763 Zek Debono. G0763 Zek Debono. Bekka laqna l-ewwel set ta' 12, Sinti ħadkun qed titikom is-sommarju ta' dawn l-ewwel 12 l-isem. Mela numru 1 G0689 Luke Aquilina. 2 G0739 Luke Camilleri. 3 G0735 Paul Borg Xikluna. 4 G0713 Juan Grima. 5 G0674 Jaden Kassar. 6 G0749 Caden Merċiqa. 7 G0657 Jake Mario Spiteri. 8 G0744 Diego Camilleri Xwireb. 9 G0663 Ben Sultana. 10 G0602 George Merċiqa. 11 G0673 Francesco Sacco. 12 G0763 Zek Debono. G0731 Julian Matthew Cordina. G0731 Julian Matthew Cordina. G0715 Stephen Sultana. G0715 Stephen Sultana. G0703 Jerome Vella. G0703 Jerome Vella. G0710 Zach Refalo. G0710 Zach Refalo. G0722 Liam Chantar. G0722 Liam Chantar. Grazie.
G0708 Lukas Azzoppardi, G0708 Lukas Azzoppardi, G0745 Nicole Apap, G0745 Nicole Apap, G0758 Zach Grima, G0758 Zach Grima, G0705 Justin Apap, G0705 Justin Apap, G0751 Luka Azzoppardi, G0751 Luka Azzoppardi, G0711 Giancarm Apap, G0711 Giancarm Apap, grazie. G0662 Eman Borch, G0662 Eman Borch, u bekk kalaqna il-polza u Sintja ser tkun qed ittina s-sommarju ta' dawn l-ismijiet. Mela, numru 13, G0731 Julian Matthew Cordina, 14 G0715 Steven Sultana, 15 G0703 Jerome Villa, 16 G0710 Zach Refalo, 17 G0722 Liam Chantar, 18 G0708 Lucas Azzoppardi, 19 G0745 Nicole Apap, 20 G0758 Zach Grima, 21 G0705 Justin Apap, 22 G0751 Luka Azzoppardi, 23 G0711 Giancarm Apap, 24 G0662 Eman Borch. Kif għattilkom fil-bidu l-ewwel 10 li telaw fil-polza illum ħajjirċievu email minn għandna bir-reġistrazzjoni għas-seminarju. Fidejk, Dr. Mifsud biex tagħlaq. Grazzi Sintja. Qabel nagħlaq nixtieq li nirringrazzja lill-kollegi li għenuna f'dan il-proċess, Sintja Kassar, Annelise Vella, Amelia Kalleja, Gejtu Farrugia, Felicien Bogetta, il-notar Dr. Robert Aquilina, Diane Merċiqa mill-uffiċċju, l-uffiċjali kollha fil-kurja tal-Arċisqof li qegħdin jgħinuna aspetti tekniċi, l-uffiċjali mis-Segretarjat Edukazzjoni Nisranija fid-diversi oqsma ta' ħidma illi għandna għal-uliedkom, il-kapijiet tal-iskejjel u l-kollegi tagħna edukaturi u ħaddiema oħrajn lil wi media illi għenuna f'dan il-proċess, nixtieq nifraħ lil dawk illi uliedhom telaw u assiguraw irruhom post ġewwa Sacred Heart Minor Seminary Sekundarja Subien ġewwa Victoria ir-Rabat Għawdex. Mill-ġdid nerġa' nqawwi qalb il dawk illi baqgħu id-diżappunt li t-tfal tagħhom ma daħlux, nerġa' nserħilkom raskom servizz edukattiv jingħata ta' kwalità bl-aħjar mod kullimkien. Nqawwi qalb lilna ġenituri u nfakkar li r-rwol tagħna jibqa' dej ma' uliedna tul ħajjitna kollha l-importanti li aħna nuru l-preżenza tagħna, l-appoġġ tagħna u l-importanza f'edukazzjoni tagħhom. Nirringrazzjakom u l-kumplament tal-ġurnata tajba.